Lejlet is-solennità ta' tluħ ta' Sitna Marija fis-sema. Lejl sinonimu ma' kif il-pirotekniċi Maltin ipittru smewwit bil-beraq, il-multari bil-lob u tal-kulur, il-blalen, kif ukoll l-eluq tal-ispettaklu pirotekniku sinkronizzat mal-mużika. Iżda l-pandemija, speċjalment issa biż-żidiet allarmanti fil-każi pożittivi ta' COVID-19, ħallit l-effetti devastanti tagħha fuq il-festi Maltin u Għawċin. Ħafna mill-festi esterni ridotti li kien hemm imħejjija mill-laqdiet mużikali kif ukoll il-kumitati tal-festa issa ġew mħassra definittivament, inkluż il-pellegrinaġġ tal-festa organizzat mill-Knisja. Il-lob tan-nar tal-ajru biss qiegħed jagħti ftit soljef lid-dilettanti tal-festi f'dan is-sajf eri mill-festi tradizzjonali Maltin u Għawċin billi jgawdu l-ispettakli b'distanza qalb il-periferiji tal-irħula. Il-Pulizija qed tagħti permess għal ħruq ta' nar lejlet u nhar il-festa filgħodu f'nofsinhar, lejlet il-festa fil-ħin ta' translazzjoni xi sitta ta' filgħaxija u f'nhar il-festa filgħaxija qiegħed jingħata permess limitat għal spettaklu pirotekniku ta' siegħa. Dan ifisser li l-ispettakli pirotekniċi ta' lejlet il-festa ta' billej b'mod partikolari, inkluż dawk rinomati ta' lejlet Santa Marija, ukoll ġew mħassra b'avviż legali maħruġ biex ikun miġġieled it-tixrid tal-COVID-19. Dan għajr għal-ħarqa ta' translazzjoni bil-festi ta' Santa Marija fil-Qrendi, Ħalaxa, il-Mosta u Rabat Għawdex se jżommu l-appuntament bil-ħarqa tagħhom għal-ħabta tas-sitta ta' filgħaxija blob tan-nar ta' binar li inkludi diversi settijiet ta' murtaletti u murtari tal-beraq pront. Peress li l-Mosta fiħdana għandha żewġ tikmamar tan-nar li jagħtu semhom fil-festa titolari, ġie maqbul li l-Kamra tan-nar 15 ta' Awwissu tagħti sema lejlet il-festa filwaqt li l-Kamra tan-nar Santa Marija toffri l-ispettaklu tagħha f'jum il-festa. Intant, f'nhar il-festa, il-Kamra tan-nar Santa Marija tal-Imqabba tingħaqad mal-bqija tal-irħula msemmija biex isellmu lil Madonna f'jum l-assunzjoni tagħha bi programm tal-lob tan-nar tal-ajru. Dan għandu jilħaq il-qofol tiegħu għal ħabta tad-9 ta' filgħaxija bi spettaklu pirotekniku li jinkludi fih murtari tal-kulur, blalen u sfejjer.